Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-ammont ta' persuni li waslu Malta u qagħdu fi stabiliment ta' akkomodazzjoni żdied bi kważi 13%. Dan meta wieħed iqabbel Frar li għadda ma' dak ta' qablu. Waslu Malta kważi 87,000 ruħ. L-ewwel xahrejn tas-sena raw żieda ta' aktar minn 12% fl-ammont ta' turisti li waslu Malta. L-ammont qabeż il-154,000. L-iljieli li turisti qattgħu f'Malta żdiedu bi kważi 3% u laħqu aktar minn 430,800. Lukandi ta' 3 stilel u 5 stilel raw żieda sinifikanti fl-ammont tal-ljieli li turisti qattgħu fihom. L-aktar lukandi li fihom tqattgħu il-ljieli kienu dawk ta' 4 stilel bi 48% tal-iljieli totali kollha. Irreġistrat tnaqqis marġinali ta' 0.5% f'kemm it-turisti damu Malta, bil-medja tkun 5 stiljieli. L-ammont ta' kmamar mimlija żdied għal kważi 44%. L-ammont tal-ljieli mqattgħa għawdex żdied bi kważi 8 fil-waqt li l-ljieli mqattgħa Kemmuna żdiedu bi kważi 13.